Ġie ffirmat ftehim ta' kollaborazzjoni bejn il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u l-Kunsill Malti għall-Arti, ftehim ta' 3 snin maħsub biex jiffaċilita l-integrazzjoni tal-idejat għall-komunità kreattiva. Dan il-Memorandum of Understanding se jsaħħaħ u jissimplifika l-kollaborazzjoni li teżisti diġà bejn dawn l-entitajiet. Iċ-Chairperson tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri għalli din ir-rabta se toffri vetrina lit talent lokali u tixel dawl fuqu. U ħabbar li mit-23 sa' 27 ta' Novembru li ġej se ssir wirja l-Festival tal-Ktieb li fija awturi, diżinjaturi u persuni oħrajn li jkollhom x'jaqsmu mal-illustrazzjoni tal-kotba jkollhom l-opportunità li jmorru fieri barra minn pajjiżna. Qed nagħtu l-opportunitajiet illustraturi lokali jitilgħu mal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, pereżempju waqt il-London Book Fair li hija waħda mill-ikbar fieri tal-kotba fl-Ewropa biex bekk isportaw xogħolhom u jiltaqgħu ma' pubblikaturi barranin li jkunu lesti biex jinvestu fi ktieb Malti. Ovvjament dan huwa post importanti ħafna għaliex b'dan mod qed nagħtu l-opportunità li ma naqgħux konfinati fil-pajjiż tagħna u x-xogħol jibda joħroġ minn barra. Id-direttura l-fondi u l-istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti, Marian Kawki, spjegat li din l-inizjattiva hija parti sostanzjali mill-istrateġija l-ġdida bejn issa u l-2025 li tnediet mill-Kunsill Malti għall-Arti. Settur tal-arti huwa marbut ħafna ma' dak tal-ktieb fejn speċjalment jitlu l-illustraturi, id-disinjaturi u għalina importanti bħala settur tal-arti li naqsmu l-esperjenzi, naqsmu l-ħidma, naqsmu kollaborazzjonijiet ma' setturi oħrajn, inkluża dik l-industrija tal-pubblikazzjoni. Preżenti kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima li qal li inizjattivi bħal dawn juru b'mod ċar it-triq il-qudiem. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici tkellem dwar il-valur li jagħti il-ktieb fil-ħajja tagħna.